Aw l-Ingliż jgħid li ritratt jiswa daqs 1000 kelma. Iżda dan ir-ritratt ta' tfajjel iżomm revolver tal-ġugarelli ħdejn isieħbu jqanqal ħsuż ta' diqa kbira għax huwa riflessjoni tal-ambjent xejn sabiħ li qed jgħixu jitrawmu fih it-tfal Palestinjani. Ir-ritrattu fost sensiela li ttieħdu mill-Maġistrat Joe Mifsud tul il-bosta żjajjar tiegħu fuq din l-art u li wkoll jgħidu storja dwar Betlem u r-realtà ta' dawk li jgħixu fiha. TVM News tkellem mal-Arċipret Joseph Mifsud fil-Knisja Parrokjali ta' Siġġiewi fejn qed jiġu esebiti r-ritratti. Spjega li kull ritratt huwa marbut ma' tema mitwemmin sal-okkupazzjoni. F'dawn il-ġranet f'kull dar prattikament issib tal-inqas presepju wieħed niffukaw fuq il-presepju, niggustaw il-presepju, nitkellmu dwar stili differenti ta' presepju Naplitan, presepju tradizzjonali Malti, presepju rustiku. Imma faċli nieqfu hemmhekk, nieqfu forsi fuq il-mod kif inhu magħmulin il-blat u l-ġebel u ngħidu kemm hu sabiħ u kemm huma sbieħ il-pasturi u forsi bla ma nafu nkunu qegħdin nitbiedu mir-realtà vera. Din il-wirja hekk Betlem realtà f'ritratt. Turina li Betlem hija reali. Fl-isfond ta' għexieren ta' ritratti li juru luċieħ imtaqla ta' tfal, nisa u anzjani Palestinjani, l-Arċipret Mifsud jislef riflessjoni dwar l-isfida li naraw lil Ġesu bambin fl-uċuħ ta' dawn in-nies. Dil-wirja magħmula minn diversi uċuħ ta' nies, uċuħ ta' tfal, uċuħ ta' anzjani. Għalina f'dan iż-żmien tal-militja hija sfida li l-bambin mhux xi ħaġa li sempliċement niggustawh u ngħidu ħasra kemm hu ħelu, kemm hu sabiħ, imma l-isfida għalina li l-bambin narawh fl-uċuħ tan-nies konkreti ta' madwarna bħalma Betlem kienet realtà konkreta u reali. Qal li l-wirja qed titellab kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi u se tibqa' miftuħa sa 22 ta' Diċembru minn filgħodu sa' 9 u mill-4 il-qudiem.